Laqa mill-isbaħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kif it-tlieta filgħodu huwa żar il-komunità kummerċjali fir-Rabat Għawdex fejn iltaqa' mhux biss ma' sidien tal-ħwienet fiċ-ċentru tal-Belt Victoria iżda anke ma' diversi għawċin. Waqt li żar il-ħwienet u ċentri kummerċjali kienu bosta dawk li irrimarkaw b'mod pożittiv dwar il-proposta li titnaqqas l-income tax għal 10% għal businesses iż-żgħar u għas-self-employed. Bla dubju illi kien hemm ukoll kummenti pożittivi għall-impenn li esprima Simon Busuttil biex jitwettaq il-proġett tal-mina bejn Għawdex u Malta u anke l-investiment qawwi sabiex jinbnew 4 toroq arterjali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien mal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex żaru wkoll il-gażini taż-żewġ soċjetajiet mużikali fir-Rabat Għawdex fejn hemmhekk Simon Busuttil intlaqa mill-membri tal-kumitati rispettivi u għaddawwar mas-sede tas-Soċjetà Leone u s-sede tas-Soċjetà La Stella. Intant qabel il-mass meeting Simon Busuttil segwa il-ħidma li kienet għaddejja mill-ħaddiema ta' Net Television u minn diversi volontieri li qed jgħinu fl-attivitajiet tal-Forza Nazzjonali li ma' attivitajiet jilħqu l-qofol tagħhom nhar il-ħamis li ġej fuq il-Fosos.